Il-Papa Franġisku se jkun qed jingħata rigali maħduma minn idejn il-Maltin stess waqt żjara li l-President ta' Malta Mary Louise Koleiro-Preca se tagħmel nhar it-Tnejn li ġej fil-Vatikan. Ħabbret dan il-President stess f'intervista ma' dan l-istazzjoni. Nixtieq li ressaqlu wkoll il-bżulija tal-Maltin permezz tar-rigali li wkoll se nkunu qed ngħaddulu, ir-rigali li se nagħtu lill-Papa huma marbutin mal-talenti u s-snajja tal-Maltin, is-sagrifiċċju tax-xogħol, imma fuq kollox il-bżulija u s-sabiħ tal-bżulija tal-Maltin u l-Awċin. Rigali magħżula propju biex jirriflettu is-soċjetà Maltija. L-għażla tar-rigali propju kienet din biex aħna biex nurih ir-realtà ta' dal-poplu li ngħixu fuq blata u l-aqwa riżorsa tiegħu man-nies u l-kapaċità ta' dal-poplu. Il-President Koleiro-Preca fakret kif minkejja ċokontana pajjiżna dejjem kien magħruf għas-solidarjetà tiegħu. Dejjem insemmi l-każ ta' tsunami ta' xi 3-4 snin ilu fejn aħna bħala poplu, tant poplu żgħir, tajna per capita l-aktar fl-Ewropa. U allura nixtieq ukoll li fissem il-poplu tagħna irressaq dawn il-kwalitajiet tant żbieħ ta' dal-poplu. Kwalitajiet li jiena nemmen li jekk naħdmu aktar fuqhom nkunu tassew nistgħu ikunu showcase ħanajdok il-vetrina tal-Maltin u l-Awċin kull ġurnata ta' ħajjitna. Matul din iż-żjara l-President ta' Malta tixtieq tiddiskuti wkoll argumenti li jitkellem dwarhom il-Papa u li huma relevanti għal pajjiżna. Irressaq quddiem il-Papa l-aspirazzjonijiet tal-Maltin li nitkellmu naqsmu fuq issues li qed jitkellem ħafna fuqhom u li aħna bħala poplu wkoll nitkellmu ħafna fuqhom. Temmettejt li matul din iż-żjara se tkun qed tagħmel ukoll stedina lill-Kap tal-Knisja Kattolika biex iżur lil Malta.